L-uniku gvern li sera in-nies bil-kontijiet tal-enerġija kien gvern nazzjonalista li mhux biss żied il-kontijiet brati allarmanti, iżda żiedhom aktar minn kemm kienu żdiedu fl-Unjoni Ewropea. Dan innutaħ il-Partit Laburista fi sqarrija li fiha qal li mbagħad Gvern Laburista l-ewwel raħħas il-kontijiet biex issa żamm il-kontijiet stabbli f'mument fejn madwar l-Ewropa u d-dinja kollha kien hemm splużjonijiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern Laburista ħalla aktar minn 600 miljun euro fil-bwiet tan-nies permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Brabta mal-bidla fil-kalkolu tal-kontijiet tal-enerġija li issa se jibda jgħod blura mill-bidu ta' din is-sena, il-Partit Laburista fakkar li kien gvern nazzjonalista li fl-2009 daħħal liġi li kif jinħadmu l-kontijiet bis-sistema antika, imbagħad gvern Laburista raħħas il-kontijiet tad-dawl b'25%. Il-Partit Laburista qal li dan anki jikkonfermah l-Awditur Ġenerali fir-rapport li kien għamel. Il-Partit Nazzjonalista rid bidla li saħansitra kienet terġa' żżid il-kontijiet ta' eluf kif wissieħ l-Awditur Ġenerali saħa il-Partit Laburista li spjega kif bħalma għamel fil-każ tal-feed-in tariffs dan il-Gvern qed iwettaq bidla pożittiva li tindirizza d-deċiżjonijiet ta' żmien Gvern Nazzjonalista.